Nhar l-4 ta' Ġunju 2010, il-Prim Ministru kien għamel stedina urġenti lil għexieren ta' qdies sportivi biex imorru Kastilja. Dakinhar kienu mistiedna wkoll uffiċjali għolja tal-Gvern, Ministri u Segretarji Parlamentari. U f'konferenza tal-aħbarijiet imxandra b'mod dirett fuq televiżjoni, Lorenz Gonzi ħabbar il-proġett tal-White Rocks. Proġett li kellu joħloq 800 impjieg u li kellu jkun wieħed mill-aqwa komplessi sportivi fil-Mediterran. U f'dan l-isfond li illum stedinnikom hawn il-lejla. Il-weda 287 tal-programm elettorali tal-Gvern tajtek jissokta l-investiment f'impjant sportivi madwar Malta u Għawdex u faċilitajiet sportivi tal-ogħla livell anki bisħubija mal-privat u l-assoċjazzjonijiet. F'dan l-isfond u ta' pjaċir u sodisfazzjon kbira lija li nħabbar il-bidu ta' proċess li għandu jwassal għal ħolqien ta' villaġġ sportiv ġewwa l-ispazju magħruf pajjiżna bħala il-White Rocks. Nistieden illi tinkixef ir-rappreżentazzjoni grafika ta' dan il-proġett illi aħna qegħdin ninawguraw il-lejla bħala kunċett illi qed jiġbed lejh l-investiment barrani biex joħloq daw il-faċilitajiet illi qegħdin nippjanaw illi nipprovdulkom. Iżda għalkemm mitħabbir uffiċjali spiċċat fuq il-faċċati ta' gazzetti tal-għada, sallum il-proġett għadu ma nbedix kif tistgħu taraw warajna. Tant illi il-Gvern anke ikkonferma li lanqas biss qatt hemm ftehim finali dwar dan il-proġett. Dan qalu llum Clyde Puli, Segretarju Parlamentari dwar l-Isports, li għall-ewwel darba wara xhur ta' silenzju dwar dan il-proġett tkellem dwar il-White Rocks. Ovvjament, in-negozjati ifissru li inti għandek idea li ħadd tista' twassala u f'xkien jew ieħor jista' jkollok it-twists tagħha. Dan minkejja d-dikjarazzjonijiet kollha ta' Lorenz Gonzi li dakinhar illi ħabbar il-proġett kien qal li dan wasal fi stadju ta' maturazzjoni. Naf li kienet kif f'ħin qasir, imma darinna li proċess li jsajlu għaddej numru ta' xhur illi wasal f'punt ta' maturazzjoni. Ħareġ ukoll il-Gvern lanqas fuq il-proġett sportiv ieħor dak tal-Marsa Sports Village għadu ma wasal. Tant li Clyde Puli qal li ser jerġa' jiftaħ sejħa ġdida għall-applikazzjonijiet fil-jiem li ġejjin għaliex l-ebda investitur ma kien applika għall-ewwel abbozz li kien propona l-Gvern. Saħaq li issa ttир u li jkun hemm ftehim finali dwar iż-żewġ proġetti sal-aħħar ta' din is-sena, imma l-Gvern m'għandu l-ebda kontroll fuq dan. It-tir huwa li jekk jingħalqu n-negozjati. Issa jingħalqu, ovvjament jistgħu jirnexxux, imma li jingħalqu. U tenders nistgħu nerġgħu noħorġuhom, jistgħu jitfgħuhom hija u jistgħu ma jitfagħha ħadd. Mistoqsi jekk dan huwiex ċertifikat ta' falliment għall-Gvern fejn fil-prattika baqa' ma wettaqx dak li wieħed, Clyde Puli jgħid li dan mhuwiex falliment għaliex iż-żewġ proġetti ma kinux wedi elettorali. Tħoss li dan huwa falliment għall-Gvern? Lele jiena sa issa ma wasalniex. Il-leġislatura għada ma qalitx. Huwa falliment? Mhuwiex falliment tal-Gvern għaliex dawn it-tnejn laqqas biss kienu wedi elettorali. Wara 5 tiem tiġġieled għal ħajja ta' Margaret De Bono ta' 65 sena minn San Pawl il-Baħar mietet fit-taqsima tal-kura intensiva. L-anzjana weġġet serjament nhar it-23 ta' Jannar wara li waqgħet meta kienet qiegħda timxi mar-raġel tagħha. One News huwa informat li fl-aħħar jiem l-anzjana kienet qed tinżamm ħajja fuq il-magni u dawn intfew il-ġimgħa wara nofsinhar hekk kif ġie konfermat illi se jingħataw l-organi tagħha. Bekk minn dan l-inċident sfortunat se jkunu qegħdin jgħixu persuni oħra. Dakinhar tal-inċident De Bono kienet miexja mar-raġel tagħha quddiem l-appartament tagħhom fit-triq is-Simar fix-Xemxija. Iżda minħabba li madwar 15-il sena ilu l-anzjana kellha intervent mediku sabiex timxi kellha iżżomm ma' żewġha. Sfortunatament meta kienu mixjin ir-raġel żalaq u waqal wiċċu bil-konsegwenza li martu tilfet il-bilanċ u waqgħet għal dara, ħabtet raqsa u ntilfet minn sensija. Intant turist Ingliż ta' 82 sena miet ftit ħin wara illi daħħal l-isptar wara li nstab mitluf minn sensieħ fuq bankina. One News huwa informati li kienu għal-ħabta tal-10 u 20 tas-6 filgħodu meta fi triq il-ġifen f'Buġibba kien hemm persuna mal-art. Ir-raġel ingħata l-ewwel għajnuna minn persuni li kienu mexjin fl-akwati permezz tan-nifs artifiċjali sakemm waslet fuq il-post ambulanza. Il-pulizija qed tinvestiga dan il-każ filwaqt li infetħet inkjesta maġisterjali. Deputat ieħor nazzjonalista jesprimi l-opinjoni tiegħu dwar ir-reperkussjonijiet tal-vot parlamentari tal-ħamis li għadda fejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fissru bħala ċar u kategoriku favur il-Gvern.
Jesmond Mulliet f'kummenti ma' One News jgħid li mhuwiex konvint li s-sitwazzjoni hija stabbli biżżejjed biex il-gvern jibqa' għaddej sal-aħħar tal-leġislatura. Jiena ma nix ċert li s-sitwazzjoni hija stabbli biżżejjed li nistgħu ngħidu li nibqgħu għaddejjin sal-aħħar tal-leġislatura, però wieħed irid jara l-andament issa voti li ħajriżultaw fil-ġenini qarib. Tul din il-leġislatura Franco De Bono astjena 3 darbiet fil-Parlament. Jesmond Mulliet jinsisti li l-istabilità fil-pajjiż tkun ikkonfermata biss jekk dan ma jibqax għaddej. L-istabilità toħroġ minn daw l-affarijiet konkreti kif wieħed jaġixxi meta jkun hemm vot. Jekk ħajkun hemm instanzi repetuti ta' vot li ma jgħaddix jew jgħaddi bil-vot ta' l-speaker wieħed wara l-ieħor, jekk ħajkun hemm iktar minn daw, partikolarment minn hawn ftit ieħor, naħseb dak ħajkompli juri li ma jkunx hemm stabilità. Id-deputat nazzjonalista qal id-dibattitu fil-Parlament wara il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni wera kemm pajjiżna għandu bżonn urġenti ta' riformi demokratiċi, appella biex fuq dawn it-temi ma jkomplix jinħela l-ħin. Jiena nixtieq nara il-Prim Ministru jaqbad bis-serjetà daw l-issues ta' governanza li semmew ħafna fid-dibattitu. Naħseb in-nies jixtiequ li daw jitpoġġew kemm jista' jkun fl-aġenda tal-Parlament kemm jista' jkun malajr. Mitlub l-opinjoni tiegħu dwar l-appelli li qed isiru lill-Prim Ministru biex isejjaħ elezzjoni ġenerali, Jesmond Mulliet għalhekk. Jekk terġa' tirriżulta okkażjoni oħra fejn vot jerġa' ma jgħaddix fil-futur qarib, naħseb li wieħed jibda jkollu bil-fors jasal għal dik il-konklużjoni. Meta kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tas-semmija fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, l-Europarlamentari Simon Busuttil iddikjara li kien jippreferi kieku Franco De Bono nhar il-ħamis ivvota man-naħa tal-Gvern. Kont nippreferi ferm iżjed kieku Franco ivvota man-naħa tal-Gvern. Mhux qed indur mal-lewża. Busuttil qal li kieku De Bono vvota mal-Gvern, il-kwistjoni kienet tinqata' rasa darba l dejjem. Taqtu jivvota mal-Gvern biex din naqtaw la rasa darba l dejjem din il-kwistjoni. L-Europarlamentari Nazzjonalista żied li s-sitwazzjoni għadha waħda ta' inċertezza. Ijara, huwa minnu illi jekk għandek deputat min-naħa tiegħek illi astjena toħloq element ta' inċertezza u naħseb ma tistax tiddiskrivi mod ieħor. Iva, dik is-sitwazzjoni li għandna fil-Parlament toħloq element ta' inċertezza. Simon Busuttil stqar li kollox jiddependi fuq il-pożizzjonijiet li se jkun qed jieħu Franco De Bono. Il-Gvern jista' jkompli jopera u nittama li jkompli jopera sal-aħħar tal-leġislatura, sal-aħħar tal-mandat tiegħu, imma hemm il-kwistjoni ta' x'pożizzjoni ser jieħu Franco De Bono minn hawn il-qudiem. Dik hija fattur illi wieħed irid jikkonsidra.